Il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa mal-24 atleta li fil-jiem li ġejjin se jirrappreżentaw lil Malta f'diversi dixxiplini sportivi waqt il-logħob tal-Commonwealth fl-Awstralja. Fil-villaġġ li nbena apposta fil-belt ta' Gold Coast tal-Kontinġenti, il-Prim Ministru kien milquh mix-xef de missjon tal-Kontinġent Malti Sultana. Hawnhekk Dr. Muscat żar il-faċilitajiet fejn l-atleti Maltin li huma 14 mara u 10 tirġiel qed jgħixu u jitħarġu għal kompetizzjonijiet rispettivi tagħhom. Dawn huma l-atletika, iċ-ċikliżmu, il-ġinnastika, lawn bowls, squash, sparar, wrestling u weightlifting. Il-Prim Ministru awgura lill-atleti Maltin li jieħdu gost bil-parteċipazzjoni tagħhom fil-logħob tal-Commonwealth u li jsarfu l-frott tal-preparazzjoni tagħhom pożizzjonijiet tajbin fil-klassifiċi. Dr. Muscat qal li jinsab konvint li l-atleti se jipparteċipaw bi kburija u li se jagħmlu unur lil Malta. Fl-Awstralja, flimkien mal-Ministru u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima, il-Prim Ministru qassam tifkira tal-okkażjoni lill-atleti Maltin u lill-uffiċjali kollha tal-Kontinġent. Pajjiżna kien milquh uffiċjalment għall-logħob tal-Commonwealth waqt ċerimonja li saret fl-istess villaġġ f'Gold Coast. Bid-daq tal-innu Malti u tluħ tal-bandiera Maltija, il-Kontinġent beda formalment il-parteċipazzjoni tiegħu fl-ikbar programm sportiv tal-logħob tal-Commonwealth. Il-logħob se jkun qed isir bejn l-4 u l-15 ta' April. L-ewwel darba li Malta ħadet sehem kien fl-1958 f'Cardiff u fit-12 l-edizzjoni li ħadet sehem fihom pajjiżna rebaħ 4 midalji fil-ġudo u fl-isparar. Intant, il-Prim Ministru Malti iltaqa' mal-Premier ta' Queensland Anastasia Palaszczuk fejn fost it-temi diskussa kien hemm it-turiżmu. Dr. Muscat qal li n-numru ta' wasliet u n-nefqa tat-turisti f'Malta qegħdin dejjem telgħin il fuq filwaqt li tkellem fuq setturi oħra li qed ikomplu jikbru brata maġla fosthom il-manifattura u s-servizzi finanzjarji. Min-naħa tagħha, il-Premier ta' Queensland tkellmet dwar l-agrikoltura u l-ftuħ ta' kumpaniji ġodda fil-qasam tal-mediċina bħala loqsma li qed jimxu sew il quddiem fi Queensland. Iż-żewġ naħat iddiskutew ukoll il-logħob tal-Commonwealth li jiftuħ uffiċjalment fil-jum tal-4 f'Gold Coast.